Fl-attività politika f'Birkirkara, l-Prim Ministru esprima sodisfazzjon għal statistika pubblikata fl-aħħar jiem li wriet kif Malta għandha tieni l-inqas rata ta' qatt fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Dan ir-riżultat ta' mixja ta' 3 snin ikkaratterizzata minn deċiżjonijiet kuraġużi. Bir-riżorsi limitati tagħna qed jirnexxielna nagħtu tagħlima u nuru lill-kumplament tal-Ewropa kif ekonomija li kienet qed tistaġna dawwarniela d-direzzjoni, ħloqna x-xogħol, ġibna l-ġid u ħloqna l-ikbar turnata ta' ġid ekonomiku li dan il-pajjiż attra. F'atmosfera ta' kriżijiet fl-Ewropa, riżultat ta' gvernijiet li qed jinqatgħu minn man-nies, il-Prim Ministru qal li jinsab gburi u sodisfatt bir-riżultati pożittivi li qed jirnexxielu jikseb pajjiżna. Dan il-gvern qed juri li għandu il-polz tan-nies f'idejh. Qed naraw qed nuru illi aħna nafu xi jfisser li tkun qiegħed, nifhmu lil min qiegħed ġob prekarju, nifhmu id-differenza li tista' tagħmel fil-ħajja tan-nies affarijiet li jidhru żgħar. Hawnhekk irrefera r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-istabilità fil-prezz tal-fuel. Stabilità li l-poplu dara taħt dan il-gvern u li llum il-ġurnata m'għadix aħbar. Dwar Brexit qal li anki fuq livell Ewropew ġie rimarkat kif pajjiżna kien fost l-iktar imħejjin f'każ ta' kull eventwalità. Fisser kif l-attitudni li qed jadotta pajjiżna hija waħda pożittiva, proattiva u għaqlija, imsejsa fuq strateġija fit-tul li ġib ix-xogħol b'mod sostenibbli u li timmassimizza s-sinerġiji. Nista' aħna nkunu il-pont tagħkom għall-Unjoni Ewropea. Nistgħu aħna nkunu l-gateway li intom iżommu x-xogħol kif għandkom bżonn iżommu x-xogħol intom u aħna nieħdu parti minn dak ix-xogħol u noħolqu aktar ġid u noħolquh flimkien. Il-Prim Ministru nota kif parti mis-suċċessi ta' dal-pajjiż seħħew wara li dħalna fl-Unjoni Ewropea, però tenna li għalkemm qegħdin fl-Unjoni Ewropea ma jfissirx li naċċettaw dak kollu li titlob. Ħaddieħor għadu bl-idea bid-delużjoni illi biex tkun Ewropew trid tgħid jesser għal kollox. Dak mhuwiex li tkun Ewropew. Li tkun Ewropew huwa li jekk ikollok l-idea tiegħek, inti dik l-idea tkun lest u tkun kapaċi tikkonvinċi lil ħaddieħor dwarha. Fid-dawl li din il-ġimgħa l-awtorità tal-ippjanar iddeċidiet li ma jsirx żvilupp f'Ħondoq ir-Rumin fejn ġew salvati 10 titmiem tard agrikola, il-Prim Ministru saħaq li għandu jsir ġudizzju fuq id-deċiżjonijiet u mhux fuq l-applikazzjonijiet. Intant, b'referenza għal budget tas sena d-dieħla qal li se jkun qed jagħti spinta lill-ekonomija u lil dawk li jfilħu l-inqas. Dan huwa gvern konsistenti. Budget wara ieħor illi jkun qiegħed jagħti direzzjoni lill-ekonomija. U allura ħbib tiegħi nagħmlilkom kuraġġ, ngħidilkom li ħankomplu għaddejjin il-qudiem, ħankomplu nkunu mal-poplu, ħankomplu nkunu mal-familja, ħankomplu nkunu man-negozji, ħankomplu nuru li Malta qed tinbidel.